F'inqas minn ġimgħa, aktar minn 30 mara li għal xi raġuni jew oħra għażlu li ma jkollhomx tfal resqu l quddiem biex jitkellmu dwar l-istorja tagħhom. Dan bħala parti minn proġett artistiku li qed jiġbor sejjer ta' nisa li jiċċelebraw id-diversità tal-mara lil-hinn mill-maternità. Il-proġett bl-isem ta' Wombs on Strike qed jistieden il-membri tal-komunità biex jikkontribwixxu għal fażi ta' riċerka u sejħa qed issir għal nisa minn 3 gruppi ta' età, dawk ta' bejn 30 u 45 sena, nisa ta' bejn 46 u 59 sena u nisa li għandhom aktar minn 60 sena. L-artista riċerkatriċi Kristina Borx spjegat kif sa issa ħadd li għandu aktar minn 60 sena ma resaq il-quddiem u għalhekk kellha appell speċifiku għalihom. Nemnu li dan il-grupp għandu ħafna x'joffri għal dan il-proġett ta' riċerka artistika li aħna nixtiequ wkoll inħarsu lejn dak li hemm simili jew differenti bejn dawn il-ġenerazzjonijiet. Anka kif l-esperjenza ta' dawn in-nisa li għażlu li ma jkollhomx tfal kif tbidlet matul iż-żminijiet jew forsi kif baqgħet l-istess. F'intervista ma' TVM News, Kristina spjegat li Wombs on Strike huwa proġett ta' esplorazzjoni artistika imsejsa fuq livelli soċjali u riċerka se tħares lejn esperjenzi minn ġenerazzjonijiet differenti billi tidentifika x'hemm komuni u differenti dwar din l-għażla tal-ħajja. Aħna maħniex ngħidu li mara m'għandux ikollha tfal, però l-iskop huwa li nisimgħu il-vuċijiet u l-esperjenzi differenti. L-identità tan-nisa se tibqa' anonima tul il-ġbir u l-qsim tal-informazzjoni. Il-qofol tal-proġett se jintlaħaq f'taħdita pubblika li se ssir fix-xhur li ġejjin, il-imbagħad se sservi ta' bażi b'saħħitha għal produzzjoni interdixxiplinarja fis-snin li ġejjin. Issa aħna l-istedina tagħna għal dawn in-nisa ta' 60 sena jew aktar li jażlu li ma jkollhomx tfal, qegħdin nistednuhom jikkuntattjawna biex nagħmlu laqgħa magħhom ta' madwar siegħa fuq bażi individwali li ħassir ġewwa spazju kreattiv il-Belt Valletta matul ix-xhur ta' Awwissu u Settembru. Nisa li għażlu li ma jkollhomx tfal jistgħu jagħmlu kuntatt permezz ta' Facebook fuq il-paġna Wombs on Strike jew inkella jibgħatu email fuq borgkristina@gmail.com jew iċemplu fuq 79213925. L-artisti qed jaħdmu ma' żewġ għaqdiet volontarji, Women's Rights Foundation u il-Kollettiv, u l-proġett jagħmel parti mill-programm ta' Spazju Kreattiv b'fondi mill-Kunsill Malti għall-Arti.